Ntikom merħba u nilqawkom fl-Emoroteka tal-Biblioteka Nazzjonali. Il-kelma Emoroteka ġejja mill-kliem Grieg emero li tfisser ġurnata u tiki li tfisser kustodja. Fi kliem din hija s-sala fejn jinżammu l-gazzetti u r-rivisti kollha li qatt ġew ippubblikati f'Malta. Kif qed taraw hawnhekk, l-ispazju huwa limitat u l-volum ta' materjali għandna huwa immens. Allura nużaw dawn li kważi ħadu s-sala kollha, dawn jgħidulhom mobile shelving u jabu ħafna materjal. Litteralment kull m'għandek spazju wieħed bejn ix-kaffa pija timla l-ispazju kollha. Kull ma trid tagħmel qed xalaqhom hekk u tkun tista' taċċessa dak li jkollok bżonn. Fost l-iktar gazzetti popolari nistgħu ngħidu kien hawn il-Malta, jara daqsxiex fija dil-gazzetta. Daily Morta Chronicle u l-Berqa. Times, sintendi hija popolari wkoll, però dik ħarġet ħafna iktar tard. L-ewwel ħarġa tagħha kienet fl-1935. L-ewwel gazzetti li kienu pubblikati ħafna drabi kienu l-iktar avviżi tal-gvern. U gazzetta partikolari minnhom li hija nistgħu ngħidu l-ewwel waħda ġiet ippubblikata mill-Franċiżi fi żmien l-okkupazzjoni tagħhom f'Malta, kien jisimha l-Ġurnal de Malt, u ovvjament kien fija l-avviżi tal-gvern ta' dak iż-żmien u fost oħrajn ukoll xi daqsxejn ta' propaganda favur il-gvern Franċiż. Għandna wkoll kollezzjoni tal-gazzetta tal-gvern li hija waħda minn tnejn l-uniċi gazzetti li sa minn dubdew għadhom jiġu pubblikati. Il-gazzetta tal-gvern kienet bdiet fl-1812 u kien jisimha Ġurnale di Malta. Però f'Ottubru tas-sena ta' wara bidlula l-isem u dak l-isem baqa l-istess jintuża sal-lum il-ġurnata. Ovvjament dak iż-żmien kien bit-Taljan u semmewha li qiegħda hawnhekk Gazzetta del Governo di Malta. Kif qed taraw hawnhekk, din f'Ottubru tas-sena ta' wara miktuba inizjalment kienet miktuba kollha bit-Taljan, però mbagħad qalbu għal bilingual, Taljan u Ingliż u eventwalment Ingliż u Malti. Il-gazzetta l-oħra li għadha tiġi ppubblikata sal-lum hija Leħen is-Sowwa. Il-gazzetti huma sors importanti u r-riċerkaturi jużawhom ħafna. Is-suġġetti huma varji. Min ikun qed ifittex fuq suġġett partikolari, ġili hawnhekk jiġu xi turisti jkunu qed ifittxu pereżempju meta xi nannu jew huma stess ikunu ġew fuq xi frejgata Angliża u jkunu ġabu xi avviż fuq il-gazzetta jkunu jridu jfittxuh. Każijiet ta' mwiet. Is-suġġetti huma varji, però huma utli ħafna. Mill-gazzetti wkoll nistgħu nitgħallmu ftit għax il-gazzetti juruna l-istorja soċjali, l-istorja politika, l-istorja reliġjuża, l-istorja letterarja. Nista' naraw diversi fatturi tal-ħajja u li nista' narawhom dawn l-affarijiet nista' narawhom kollha ġewwa gazzetti. Ta' min isemmi li fost l-edituri u kontributuri tal-gazzetti insibu smijiet ta' nies prominenti fid-dinja letterarja. Pereżempju Erik Seraċin Onglot, Agostino Levanzin, li saħan sitra kien ukoll editur tal-Gazzetta n-Naħla li ħarġet għall-ewwel darba fl-1908, Dun Karm u Giuseppe Aquilina. Għar-rigward tar-rivisti, għandna kollezzjoni vasta li ħarġu tul iż-żmien. It-temi tas-suġġetti jvarjaw u fostem insibu dawk reliġjużi, politiċi, akademiċi, kulturali, storiċi u anki satiriċi. Biex kunu tafu wkoll, aħna obbligati bil-liġi tal-Legal Deposit u minħabba fija din il-liġi nżommu kollox. Issa din il-liġi ġiet fisseħ fl-1925. L-għan tagħha kienet li tippreserva l-wirt miktub tan-nazzjoni.